Il-rata ta' inflazzjoni reġistrata fl-2014 kienet l-inqas waħda mill-1985. Statistika publikata mill uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO u kif il-rata tal-inflazzjoni s-sena l-oħra kienet ta' 0.3%. Dinija l-inqas rata fi 30 sena. Analizi ta' rata tal-inflazzjoni taħt l-amministrazzjoni preċedenti turi li din kienet 2.6% li ja' kważi disa' darbit aktar minn dik il-reġistrata s-sena li għaddiet. Fost oġġetti fejn l-aktar kien hemm tnaqqis fl-inflazzjoni kien prodotti u servizzi essenzjali ħafna. L-inflazzjoni fil-prezzi tal-ikel naqset tal-0.5%, dan meta mqabbel mal-4.8% li kienet żdiedet bih tul l-amministrazzjoni preċedenti. Mentri bejn Marzu 2008 u Marzu 2013 il-prezzi ta' dawl, l-ilma, il-gas u l-fuels kienu jizdidu bi 13% kull sena, din is sena naqsu b-14%. Il-prezzi ta' trasport u l-komunikazzjoni naqsu b-0.5%, mentri taħt l-amministrazzjoni ta' qabel dawn kienu jolew b-medja ta' 0.8% fis sena Kien hemm koll iktar kontrol fil-prezzi tal-medicini u affarijiet relatati mal-kura personali. Il-prezzi tagħhom żdiedu b'1.1% meta bħala medja qabel kienu jiżdiedu b'2.2% fis-sena. It-tnaqqis fl-inflazzjoni wassal biex il-paga medja tiżdied. Mentri taħt il-gvern preċedent il-poter tal-akwist tal-ħaddim medju kien marlura b'8 b euro, il-lum il-ħaddim medju marraħjar aħjar -ah b-315 euro. Dawni ċifri kienu riflessi u kol fl-istħarriġ tal-opinjoni publika. Fil-fat, meta mitluba jikkumentaw dwar xieħat sebom l-aktar, Naqsu bin-nofs il-maltin li semmew l-inflazzjoni. Fist' a' gvern għalli seqpa kommess li kompliġ li datijaw kontra l-inflazzjoni, speċjalment fi prodotti essenzjali. Fakkar kif wara li traħis tal-kontiet tal dawlu tal-ilma l-familji, din s-sena seri siri naqisa l-intraprizi. Fist' il-prezz tal-petrolu d-dizil għara li t-naqqas ġassi d-darbit tull din leġizlatura, seri kompli t fi xur li ġejn.